Il-primawla tal-Qorti Ċivili ċaħdet it-talba magħmula mill-aħwa George u Alfred De Giorgio biex il-ġuri tagħhom ikun post. Id-deċiżjoni ngħatat mill-imħallef Audrey De Micoli. Dan il-ġuri jinsab fil-qrib illi jibda. L-aħwa De Giorgio huma akkużati bil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia, assassinju li seħħ fis-16 ta' Ottubru tal-2017. Iżda huma qed isostnu li dritt tagħhom għal smigħ ġust jinkiser b'diversi modi jekk il-proċess kellu jkompli quddiem ġurija. Fil-fatt l-akkużati mistennija appellaw minn din id-deċiżjoni tal-qorti. L-aħwa De Giorgio qed jinsistu li għandhom bżonn avukat fdat biex isaħħu d-difiża tagħhom fil-ġuri u fakru li l-każ huwa wieħed kompless li jinkludi madwar 15,000 dokument u 4 gigabytes ta' data. Huma qed jibqgħu jisħqu fuq dan il-punt minħabba li l-avukat tagħhom irtira milli jirrappreżenthom u qed jidher għalihom avukat tal-għajnuna legali. L-aħwa De Giorgio kienu ġew arrestati f'Diċembru tal-2017 xarejn wara l-assassinju. Vince Muscat magħruf bħala l-Koħħu li wkoll kien akkużat bil-qtil ammetta l-involviment tiegħu fl-assassinju u ġie kundannat 15-il sena ħabs.